Aktar minn 24 kumpanija Maltija resqu proċeduri legali kontra l-kumpanija tal-kostruzzjoni Torka Taka. Il-kumpanija li hija bbażata fil-kapitali Torka Ankara għandha tagħti madwar 7 miljun euro lil numru ta' kumpaniji Maltin għas-servizzi relatati mal-kostruzzjoni fost oħrajn. Fil-qorti hemm numru ta' każijiet ippreżentati kontra l-kumpanija Taka, fejn saħansitra kreditur permezz tal-għad dwar il-kumpaniji ressaq talba xogħliment tal-kumpanija Torka kif ukoll iż-żamma tal-assi tagħha f'Malta. Il-qorti Maltija laqgħet talbiet oħra l-ordnijiet ta' sekwestru. Il-biċċa l-kbira tal-kredituri preżentaw ukoll każijiet individwali fil-qorti u dan wara li Taka njorat il-proċeduri preżentati minn numru ta' kumpaniji Maltin bilan li jirkupraw il-flus dovuti lilhom. L-ammont ta' flus dovuti jvarjaw minn ftit miet ta' euro sa eluf kbar u saħansitra ma' kumpanija waħda Taka tellet kont li jaqbes iż-2 miljun euro. Intant, investigazzjonijiet mhux uffiċjali li qed jagħmlu l-kredituri Maltin juru li f'Istanbul biss hemm mal-125 każ ippreżentat il-qorti kontra l-kumpanija, simili għal dak li qed jippreżentaw il-kumpaniji lokali. Il-kumpanija Torka taffaċċja wkoll problemi ta' finanzi mal-ħaddiema tagħha li nġabu f'Malta biex jaħdmu fuq numru ta' proġetti ta' kostruzzjoni. Il-ħaddiema kienu mwiegħda kundizzjonijiet tax-xogħol tajba madankollu fil-bidu ta' din is-sena l-istess ħaddiema bdew jilmentaw li mhux qed jirċievu l-paga, tant li spiċċaw lanqas kellhom biex jixtru l-affarijiet bażiċi bħal ikel.